Il-Kunsill tal-Ewropa qed jitlob b'urġenza lil Prim Ministru Joseph Muscat biex iwaqqa l-libelli li għandu kontra l-familja ta' Daphne Caruana Galizia. Bħalissa miftuħin 30 libel kontra l-ġurnalista li nqatlet b'karozza bomba lura f'Ottubru tal-2017. Il-Kummissarju tal-Kunsill tal-Ewropa saħaq li dawn il-libelli qed iqajmu tħassib filwaqt li jtelfu s-sigurtà tal-libertà tal-midja u l-saltna tad-dritt. Imma minkejja din it-talba, Muscat qed jibqa' jimpika u ġab skuża li jrid li ssir kawża ġusta. Iżda dan mhux kollox u kompla jgħid li lest biss li jwaqqa' libelli li għandu meta l-familja ta' Caruana Galizia tagħmel dikjarazzjoni li taċċetta dak li nstab fl-inkjesta ta' Igrent. Littra li ntbagħtet lil Muscat mill-Kunsill tal-Ewropa ibiss l-iktar riċenti minn sensiela ta' kritika indirizzata lejn in-nuqqas ta' governanza f'pajjiżna u l-mod kif qed timxi l-investigazzjoni fil-qtil tal-ġurnalista Caruana Galizia. Għal dawn l-aħħar xhur Muscat kien taħt pressjoni biex jippubblika l-inkjesta tal-assassinju u biex issir investigazzjoni pubblika. Iżda minkejja li l-ħamis li ġej wara l-aħħar ġurnata meta jista' jagħmel dan, s'issa għadu xejn ma sar. 3 irġiel s'issa huma akkużati li wettqu l-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia, iżda l-moħħ wara dan għadu mhux magħruf.